يدولو كام البيرسونا كتشينا من فوست من مالف كي ان كي اش داو يكونوا يبرسستو بالليغاليتي وحبا شحات اللي ريت يعملك ما عنديش نهارين وما عندهم شهلو الناس الاخرى وما عندوش يكونين مكتار كاستيجي كولتيفي كيف جربنا في الباسات SMS zoħrajn li daħlu dispjaċini mill-lider kien hemm xi semmih baddan il-messaġġ il-bira. Żgur ruhi ma wasallix naħseb, però ħanagħmel referenza għalih. Awgura ovvjament lilek li jinu anke lill-FKNK u appella proprju anke kif qed tgħid issa inti nibżgħu għal dak li tagħna proset lill-gvern iż-żejt telha fuq l-ilma. Grazzi u proset għalilna fl-SMS. Xi ħadd ieħor appella lill-MOS u lill-Bird Life Sudani biex ma jamlux ksara lil-Malta għattini darba illa liex anki bċertu għument forsi li nadu fil-passat u jgħet msemmija minn ħazzabuċ batinna dan il-messagġ u jgħet jistaqsik semmiħi jgħor jgħet tistax tispiega dwar derogi ta' pajizi oħrajn li jħorġu fil-rebbija. ħana jgħilek, aħna ħarġna dal-axħar statistika ta' kemm jiġu applikati derogi fil-pajizi, fil-27 pajiz tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt, jiġu applikati madwar 4,000 deroga. Ġifri aħna għalhekk ħaddina bi kbira, meta naraw pajjiż bħall-Ingilterra li applika madwar 1,800 deroga fis-sena u aħna ma konniex kapaċi napplikaw deroga b'mod korrett nar-ġenaj tal-ġarkil niżbal, li deroga tapplika kull pajjiż għandu dritt japplika deroga. Imma ma konniex kapaċi niġġustifikawha, allura ma ġietx applikata b'mod korrett, aħna bil-fors neħduha bi kbira, meta naraw li l-gvern Malti japplika deroga biex 18 persuna birdlingers tal-bird life jaqbdu ma' 9,000 għasfur fis-sena u japplikalhom deroga għalhekk u mbagħad ma kienx kapaċi jagħmel deroga sura ta' nies biex noħorġu fir-rebbija, aħna bil-fors neħduha bi kbira. U kifat, meta tara pajjiżi oħra li jikkaċċaw fir-rebbija u da semmejnija ġifieri jien naf hemm pajjiżi oħra jikkaċċaw fir-rebbija naqbad naħseb hekk l-Awstrija, l-Latvija, Scotland, bħalissa l-Olanda jikkaċċaw fir-rebbija, hemm sistemi ta' kaċċa mod ieħor għax il-kaċċa hemm bżonn wieħed jifhimha di meta inti tikkaċċa. Mhux bil-fors tikkaċċa bis-center u tispara. Hemm kaċċa per eżempju fl-Olanda daw jiġbru l-bajt tal-Venew, tal-Lepwing. Jiġbru mal-175,000 bajda. Dal-bajt, ġifieri, għandhom ġustifikazzjoni għalfej jiġbruh, tal-bajt xorta jiksaħ u ma jingallax u ma jfaqqas xorta, imma da dik hija tip ta' kaċċa. Tip ta' kaċċa li jiġbru l-bajt tal-Venew. Ġifieri, fir-rebbija da, l-asfur il-bajda fir-rebbija jagħmel, ġifieri. L-Olanda da, qed insemmu l-iktar pajjiż li hu biex ngħidu hekk ambjent għaddis l-ambjent fl-ambjent jgħidu. Ġifieri għandek Spanja fejn jikkaċċaw issu minn is-sena kollha bil-iskuża, inklus ir-rebbija bl-iskuża, għax għal hija skuża biex ngħidlek, li huma jitilqu summin ukoll, jitilqu fis-salvaġġ. Issa inti meta tkun għal kaċċa fir-rebbija u jkun hemm summin li hu salvaġġ, u jkun hemm summin li tlaqtu. Meta ttir it-tajjara mhux tarafa li dik sas-salvaġġ u l-oħor tal-data, ġifieri, imma daw kollha japplikaw deroga b'mod korrett. Kien hemm xi ħaġa oħra li f'din il-kawża. Aħna tal-opinjoni u mhux aħna biss tal-opinjoni li l-Kummissjoni ipprovat tagħmel eżempju bina speċjalment minħabba ċ-ċokontana, forsi. Ġifieri dina xi ħaġa li mhux għadni aħna biss, għaluha ċertu pajjiżi oħra, għala dima stess, ġifieri, dima il-Kummissarju tal-Ambjent tal-Ewropa qal li jrid jibgħat messaġġ ċar lil pajjiżi l-oħra. Issa kux għax l-oħrajn ma jistax ikkontrollhom, allura jieħu l-iskuża ta' Malta, għax Malta l-kontroll huwa ħafna iżjed faċli minħabba ċ-ċokontana. Ġifieri, però da għala dimas, u seta jippreġudika anki il-ġudiz il-verdett. Għax għala b'kawża subġudice li għadha ma ġiex maqtuha. Anki il-kummissarju, il-viċi kummissarju tal-Unjoni Ewropea Verhugen, u kol ġiegħu Malta,
u għalli mux vera, negozjajna deroga, di għalom mit-għal-kawza kienet subġudice. Ġifiri seta influenza dal-verdett. Imma għal-grazzja talla il-ġustizja saret kif kella sir. Sanmu l-ek għajden. Għalef, għaw, l-mess poset tal-program poset l-Lino Farrugia. Jena, jena, il-diktat of xini li l-għeduna ta' għabel referendum jitruwunna jittifem dok li l-ment li għandi jien li għeduna għabel jitruwunna u poset tal-program. Grazie tal-komment tijak, nħiddu aktar telefonati, nfakkarkom tuwan. Tu 3-1-1. Hello, Nanna Follini. Yes. Nselmule. Mario Farrugia. Aiden na Mario. Stati nsaxellino. U rigwat, zoma, zoma, radio. Et fisset ta' radio, Iva, importanti għaxin kalla netħawdu. Dejem nappellawkom propju biex fisset ta' radio. U rigwat id-data xibka. Xibka, biex nuzbu għal-gemim, għal-provieri, għal-melvec, ma tibnix dik id-das. Biex tiqinkun nafsa namlu. Grazie tal-komment tijak, nifdu għak tal-telefonati, ovvijament li jino jammel referenza għal-eviġa l-missosija tijak propju għara dawn il-telefonati. Hello, mnanna fuq linja, fakarkom numru 2-2-3-1-1, dejjem meta taqbdu għaner titfu setta radio għaxin kella, ma nikkomunikawx. Hello, mnanna fuq linja. Hello, salmule. Ek jgħu xbuk nxieq namel komment. Mela, li għajdilna. Tu għal il-president tal-Bad Life l-figuri mu mux korretti. Għas jistajkun, xin kik ma tkun tifem xejn, ma tkun tifem xejn, minn l-ammont ta' tiri li tisma, tinduna l-f-Settembru, tisma wisqen għas minn April. Ġifri, ovvja, f-Settembru, jirgħemmi ma wahda għabad. Ovvja, f-Settembru, jirgħin għas. Niringrazzjawk tal-komment tijak, nihdu aktar telefonati, hello, minnanna fol-linja. Hello, nsalmulek. Hello. Nsalmulek, għajden. Biex nsalmulek, l-lino, please. Mela, le, jatoner, għajden, natisim. Lino, xtaħseb biex, għelma l-għata, xtaħseb għal-għafri li fi. Jek biex għanikkaċċaw, thank you. Grazzi tal-komment tijak, naħseb daku l-iktar s-sujġet li għedin n-diskutu, kważi kważi, għalda l-axħar 3-4 u 40 minuta, insomma. Nieħdu aktar telefonati, mfakkarkom, ħanieħdu aktar telefonati, ma fxiebx taħal wahda, ma nieħdu l-aktar telefonati, bat nkunu nistgħu nagħtu l-programm. Hello, Nanna Follini. Hello? Nisalmule. Nisalmilkom. Jiena l-propja, nixtieq kont nagħmlu l-bieraħ, ma kienx possibbli dan l-intervent. Però naħseb ħajħu pjaċir bieħ dan li nħani. Jiena lejn kaċċatur u laqas jinnassab. Imma għandi ħafna ammirazzjoni lejn dawn in-nies li jiġifieri jmorru jonsbu u jmorru għal kaċċa. Ħanejlek għaliex, ħanejlek x'inhi r-raġuni. Jiena għandi żewġ tibqal tajjeb għalija personali aħjar imur tifel minnhom jew it-tnejn imorru jew wieħed għal kaċċa u ieħor jonsob ħanejlek għala. Aħjar milli għad. Tidher il-waqgħet il-linja, però naħseb jekk mhux se jiżball dan insemmiħ. Bat il-nasa, nasa birraħ naqra fit-tajt, illi aħjar imur għal-kacċi, jow l-insib għal-inna, mill-li imur għal-vizzi uħrajn, bħad-drogi, jow dal-affajt. Nasa billi dakken il-messagġi, għak minister jizwell, bat messagġi il-birraħ, pero sfortunatament batu fit-tajt, ma nħaqnix daħħalni. Hello, Nanna Follini. Hello. Nsalmule. Nsalmule, għajdilna. U grazie ta' kollox u prozzi ta' program. Jena ġoġ Farrugia, Slima. Għajdilna, ġoġ. Nishti namel pont. Il-ponti kollu ġbuni, specialment dak il-kellim, biss, wieħed laqatni ħażin jien, għax meta il-gvern għal il-kaċċa f'Mejju, jiena kont rieqed, jiena x'għandi neħel ma' dawk li jabbużaw. Grazzi. Għawdex, waħlu minnu, miegħu, ma' kulħadd. Meta għawdex dik jiena raqgħet daħl il-kuċċata waħda. Ma ta' mussawa, jieħel kolħat. Grazie tal-komment tijak, fil-fatta minna referenza għal-dal-puntu kollina, għaktar kmini fil-sens li. Għanna semmejna li għandija madna li kien fl-10 ta' Mejju tal-2007, il-9 ta' Mejju propja kienet, fej għalu li sar massakru il-Ministru Pulicino, jħob juża dik il-kelma massakru fuq la safar tal-Priża, ġifieri kuċċat, u fil-fatt sal-ġunata tal-lum. L-għadna rajna ritratt ta' xi kuċċarda mejta minn dikinhar, l-attress saqħadt il-qorti ħabba dikinhar, imma dikinhar kien impona dak li aħna nsejħulu u li sfortunatament baqa' inkiġi li jimponih
كاستي كولاتيف علش